Il-Papa Giovanni Paolo II eżistijaj fl-ittra apostolika li kien tagħna fil-bidu tal-millenju ġdid illi dan l-aħħar qiegħed nagħmel katekeżijiet tiegħi fuqha. Hija mod kif tista' tgħin anke l-Knisja fi żminijietna biex tiġġedded. Il-Knisja biex tkompli tikber fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Rajna eżistijaj illi il-Papa enfasizza ħafna dwar ix-xewqa li kull bniedem għandu għal Ġesu. Imbagħad rajna wkoll kif il-Papa Giovanni Paolo II f'din l-ittra apostolika kien enfasizza dwar il-pedament tal-kelma talla li minna rrid jitlaq kollox. U hemmhekk rajna anke ftit eżami ta' kuxjenza kemm fil-Knisja Kattolika f'pajjiżna verament fil-qalb tan-nies, mhux biss fl-istrutturi tagħha, ma fil-qalb tan-nies, fil-kuntatt dirett mal-poplu talla kemm qegħdin nibnu direttament fuq il-kelma talla. Illum ħankomplu niżvolġu din it-tema u se naqra minn paragrafu 29 minn din l-ittra apostolika fil-bidu ta' millenju ġdid. Meta l-Papa Giovanni Paolo II hemmhekk jgħidilna dak kliem. Jibda billi jikkwota il-kliem ta' Ġesu fil-Vanġelu ta' Mattew, kap 28 vers 20, meta Ġesu jgħidilna hekk qabel ma jitla s-sema. U wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Ħuti jgħidilna Giovanni Paolo II. Din l-assigurazzjoni baqgħet mal-Knisja l-2000 sena u ġiet imġedda f'qalbna biċ-ċelebrazzjoni tal-Ġublew, qed jirreferi għal Ġublew tas-sena 2000 il-kol niftakru. Minna għandna niksbu l-qawwa ġdida fil-ħajja nisranija tagħna billi nagħmlu l-forza li tnebbaħ il-vjaġġ tagħna tal-fidi. Fil-waqt li nżommu quddiem għajnejna l-preżenza ta' Kristu fostna, instaqsu lil nfusna llum l-istess mistoqsija li saret lil Pietru f'Ġerusalemm eżatt wara d-diskors tiegħu tal-Għid il-50. X'għandna nagħmlu? Hawnhekk il-Papa eżistijaj qiegħed ipoġġilna l-ewwel ħaġa illi jisma' fi żminijietna, bħal żminijiet kollha. Il-Knisja, u allura anke aħna bħala Knisja f'Malta, fiċ-ċirkustanzi kollha f'dawk li Giovanni Paolo II ħajsejħilhom il-qudiem l-isfidi kbar ta' żminijietna. Aħna rridu nemmnu li Ġesu huwa magħna. Li Ġesu huwa mal-Knisja. Li Ġesu lilna ma telaqniex, il-mulej huwa ħaj. Il-mulej huwa ħaj, Ġesu qiegħed fostna. Anke jekk qegħdin ngħixu f'soċjetà li qed titbiddel b'mod radikali ħafna, aħna nibqu nemmnu li Ġesu huwa magħna u ma rridux naqtaw qalbna. U għaliex nemmnu li Ġesu huwa magħna, irridu nistaqsu l-mistoqsija li n-nies jistaqsu lil Pietru wara l-predikazzjoni tiegħu f'Pentekoste x'għandna nagħmlu. Ma nistaqsux għandna nagħmlu għax Ġesu mhux magħna, aħna waħedna, allura aħna rridu naraw se nagħmlu. Le. Għax Ġesu huwa magħna, aħna rridu nistaqsu x'għandna nagħmlu. U l-Papa jkompli jgħidilna. Għandna nagħmlu l-mistoqsija b'fiduċja u ottimiżmu. Iżda mingħajr ma nċekknu s-serjetà tal-problemi li nħabbtu wiċċna magħhom, aħna żgur maħnis se nħallu min jipperswadina li m'għandniex nagħmlu ħaġa oħra ħlief nistennew li meta nħabbtu wiċċna mal-isfidi kbar ta' żminijietna sejrin insibu xi formula maġika. Le, m'għandniex ser inkunu salvati minn formula iżda minn persuna. U l-assigurazzjoni li għatina Kristu jiena magħkom. Hawnhekk il-Papa Sistij Giovanni Paolo II qed jgħidilna isma' li aħna nemmnu li Ġesu magħna u li aħna nistaqsuh u nistaqsu x'għandna nagħmlu, irridu nagħmluha b'fiduċja u ottimiżmu kbira għax il-mulej qiegħed magħna u sejjinna se jtina d-dawl tiegħu biex aħna ngħinu lilu fil-verità għax il-missjoni hija ta' Ġesu mhux tagħna. Però ma rridux nagħlqu għajnejna l-problemi kbar ta' żminijietna. Ma nkunux omja. U hawnhekk eżistijaj dan li l-Papa qed jistedinna niftħu għajnejna għal problemi kbar, ma nċekknux is-serjetà tal-problemi li qegħdin nħabbtu wiċċna magħhom li nkunu konxji li aħna ngħixu f'realtà li għandna sfidi kbar u sfidi serji u ma rridux nagħlqu għajnejna għalihom. Aħna eżistijaj fil-pajjiż tagħna f'Malta dak li ġara
f'pajjiżi barra minn Malta u ħa numru ta' snin f'pajjiżna qed isir brata maġla immens. Xi drabi mingħajr riflessjoni fil-ġenn biex inkunu bħal bqija tad-dinja anke f'dak li hu ħażin u żbaljat. Jekk naraw xejn jiġri hekk b'mod reċenti fil-pajjiż tagħna eżistij. Jiġifieri f'daqqa waħda daħal id-divorzju. Ftit xhur wara, għax m'għaddewx ħafna, qegħdin nitkellmu mill-laqdiet ċivili, civil unions, bej persuni tal-istess sess. U rrid noqogħdu attenti x'qed tfisser din il-kelma, għax jekk din hija sempliċement kelma li qegħdin nużawha flok ngħidu gay marriage, żwieġ bej persuni tal-istess sess. Allura anke noqogħdu attenti fejn aħna fil-verità, fejn aħna awtentiċi. Jekk qed nużaw din il-kelma għaqdiet ċivili, civil unions, għax is-soċjetà tagħna nħossu li għadha mhix lesta li taċċetta it-terminoloġija, il-kliem ta' gay marriage, imma l-kontenut ta' civil unions huwa daqs li kieku dan huwa żwieġ. Allura eżistij u ngħidhan b'ħafna rispett li nies li jistgħu ma jaqblux ma' dan li qed ngħid issa. Ma mill-perspettiva tal-kelma tal-Alla u tal-im tal-Knisja irnoqdu ħafna attenti. Aħna l-insara irnoqdu attenti mhux biss għalina l-insara, għaliex aħna nħobbu s-soċjetà u aħna interessana mis-soċjetà. Għaliex il-kelma tal-Alla mhijiex għan-nisrani, mija għall-bniedem. Kull bniedem ta' kull razza, ta' kull lum, ta' kull żmien, ta' kull orjentament fil-ħajja tiegħu. Aħna qegħdin naraw eżisti mela kienna bidla minn żwieġ li bqal dejjem ma lanqas fuq livell legali għal żwieġ li jispiċċa. Issa anke xi konstitwixxi x'jagħmel iż-żwieġ qed jitbiddel. Il-mod anke il-prokreazzjoni tal-ulied ukoll fuq livell leġislattiv din qed titbiddel fil-pajjiż tagħna. Eżisti qed ngħaddu f'bidliet waħda wara l-oħra f'temp ħafna qasir. Li forsi xi drabi laqas qed ikunna ċans nirriflettu biżżejjed fuq x'inhuma r-reperkussjonijiet ta' daw il-bidliet. Forsi naħsbu li għaliex daw seħħew f'pajjiżi oħrajn għax m'għandhomx isiru f'Malta. Però naħseb tajjeb hekk nagħmlu analiżi tajba x'ġara f'pajjiżi oħrajn, jekk marrux aħjar jew għall-ar. Dak li aħna ngħidu li huwa progress, dak li aħna li kultant ngħidu li huma drittijiet ċivili, huwa kollu diskors illi politikament jista' jkun correct, political correctness, però għalina l-insara ma jinteressanix mill-political correctness. Ikun żball jekk il-Knisja tinqabel din ix-xibka li tkun political correct. Aħna li nemmnu f'Ġesu Kristu eżistijej. Anke kif poġġina f'pożizzjoni ambigwa, f'pożizzjoni li ma nidrux ħelwin, f'pożizzjoni li n-nies jitilqu il-Vanġelu u l-Ġesu l-Knisja, f'pożizzjoni li xi ħadd jista' jħossu saħansitra offis minn Kristu, mhux mill-Knisja minn Ġesu, għax il-Knisja ma tivvintax it-talimi. Aħna ma nistgħux nitilqu il-Ġesu il-kelma tiegħu li hi verità għalina. U laqas nistgħu naqgħu fis-skietu fil-muta bħala Knisja. Quddiem dawn il-bidliet li qegħdin iseħħu f'pajjiżna. Mhux qed ngħid li nagħmlu xi ġlied li nimmilitaw kontra xi ħadd u noħorġu xi kundanni fuq xi persuni, xejn minn dan. Qed ngħid li aħna għandna nipproponu l-Vanġelu, għandna nipproponu l-Ġesu li ma nagħlqux għajnejna, mhux kollox jgħaddi nibqgħu fis-skiet u kollox jindara u kollox isu mhux xejn, mhux nagħlqu għajnejna. Quddiem din is-soċjetà, quddiem dal-bidliet, Alla jibqa' jħobb il-bniedem, anke f'dan li qegħdin nagħmlu eżistir, mulej mhux se jitlaq il-bniedem, Alla jibqa' jħobbna. Imma li Alla jħobbna ma jfissirx li kollox tajjeb. U għandna sfidi f'eżistir. U Ġwanni Pawlu t-tieni qed jgħidilna ma nagħmlux li sfidi ishom huma xejn, inkunu konxi li hemm sfidi u niftħu għajnejna biex narawhom. Però Ġwanni Pawlu t-tieni enfasizzanna eżistij li quddiem dawn l-isfidi aħna maħniġux salvati, ġifieri meħlusa minn dak li mhuwiex skont il-qalb tal-bniedem, issa ovvjament minn ma jemmenx falla jew minn ma jaqbellux jemmen falla, mhux ħajraġuna kif qed ngħid jien. U minix ħaniġġieled miegħek laqas hijek qed tisma'na ma taqbilx miegħi. Jien qed nitkellem ġenwinament minn dak li nemmen fih fid-daw ta' Ġesu l-Vanġelu, anke b'rispett lejk li tista' ma taqbilx miegħi. Ma aħna li nemmnu eżistij. Maħnies se niġu meħlusa
من دي الشبكة ta' ħażen. Xibka ta' ħażen. Maħnista nuġi meħlusa min xi formula, min xi abrakadabra, min xi soluzzjoni. Għandna bżonn il-persuna għażiża, adorabbli ta' Ġesu bħala s-sit u s-Salvatur tagħna. Dak li s-soċjetà tagħna llum ma tridx. Dak li l-bniedem ma jridux. Dak li l-kelma Alla tgħid il-ġebla l-warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. U Ġesu hekk huwa fi żminijietna. Ġesu f'din il-binja ġdida tas-soċjetà li qegħdin nibnu, il-bennejja tagħha qed iwarbu l-Ġesu li hu l-ġebla tax-xewka. Qed inwarbu l-dak li jista' jżomm fil-verità is-soċjetà fuq sajja li bent Alla li sar bniedem. Dak li fil-verità jista' jagħti d-dinjità l kull bniedem. Dak li fil-verità jista' jurina x'inhi l-verità dwar iż-żwieġ, dwar l-imħabba, dwar il-prokreazzjoni ta' tfal, mhux dak li nħossu aħna, mhux dak li jgħidulna l-politiċi huma min huma, mhux dawk li jgħidulna dawk li jaħsbu li jifhmu huma min huma għax interessani minnhom. Imma x'jgħidilna l-kelma tal-Alla eżistijej. X'jgħidilna Ġesu Kristu. Kif iddawwalna eżistijej il-Knisja bit-tagħlim tagħha fuq il-kelma. Dak li se jsalva l-bniedem, il-persuna ta' Ġesu. Li xi kuntant aħna qegħdin neħdu l-persuna ta' Ġesu lajtla ħafna. Forsi nsejna saħansitra minnu Ġesu Kristu. Forsi nsejna minnu Ġesu aħna f'Malta. Jista' jkun li aħna dak li fil-verità jista' jsalvana u qed nagħtuh bis-sieq, insejna bih, jista' jkun li ulitu lidna mhux se jkun jafu minnu. Mhux Ġesu tas-santi u l-istatwi ta' għax dak għandna naraw kemm irridu. Imma l-Ġesu ħaj li nistgħu niltaqgħu miegħu, li nħalluh jiltaqa' magħna, li rrid ifejjaqna, li rrid jibdel, li rrid isalva, li dak li hu dnub irid jgħidilna li hu dnub biex ikun jista' jaħlisna minnu jtina l-fejqan mill-ħażen ta' żminijietna. Biex ma nibqgħux inweġġu n-nies, biex ma jibqgħux ikollna soċjetà feruta, soċjetà l-bot minn Alla u allura soċjetà kontra l-bniedem. Ġesu biss jista' jibdel din is-sitwazzjoni eżistijej. Għalhekk qed jgħidilna l-Papa, mhix kwistjoni noħolqu xi programm ġdid kemm għandna bżonn nisimgħu għadi jeżistijej fil-parroċċi tagħna, fl-qdiet u l-movimenti, fil-kunventi. Mhix kwistjoni noħolqu xi programm ġdid. Il-programm diġà jeżisti. Huwa l-pjan li jinstab fil-Vanġelu u tradizzjoni ħajja ta' Knisja. Huwa l-istess għal dejjem. Għandu ċ-ċentru tiegħu fi Kristu li jaħtieġ narfu, inħobbu u nimitaw biex fih nkunu nistgħu ikollna l-ħajja ta' Trinità u bih nbidlu l-istorja sakemm din issib il-milja tagħha f'Ġerusalemm tas-sema. Għalkemm mhux qed jgħidha b'mod dirett il-Papa, hawnhekk għandna definizzjoni, forsi l-isbaħ waħda għalija, ta' x'inhi evanġelizzazzjoni. L-evanġelizzazzjoni l-ġdida li tant il-papiet qed jisħu fuqha fi żminijietna anke l-isfijiet tagħna f'Malta, forsi hawnhekk għandna definizzjoni tant sabiħa. L-evanġelizzazzjoni ġdida għad il-programm ħanerġa' naqra issa kif jgħidha Ġwanni Pawlu Ttini, li għandu ċ-ċentru tiegħu fi Kristu, li jaħtieġ narfu, inħobbu u nimitaw biex fih nkunu nistgħu jkollna l-ħajja ta' Trinità u bih nbidlu l-istorja sakemm din issib il-milja tagħha f'Ġerusalemm tas-sema. Tfisser eżisti li l-qalba tal-evanġelizzazzjoni, il-qalba tal-programm tal-Knisja, il-qalba tal-manifest tal-Knisja, tal-mission statement tal-Knisja sejħulu li trid. Iċ-ċentru tiegħu il-persuna ta' Ġesu. Iċ-ċentru tiegħu mhux l-atti ta' karità. Iċ-ċentru tiegħu mhux il-predikazzjoni. Iċ-ċentru tiegħu mhux it-talb. Iċ-ċentru tiegħu mhux nindefendu drittijiet tal-bniedem. Iċ-ċentru tiegħu il-persuna ta' Kristu. Xi drabi aħna rridu anke fil-Knisja uħud rridu niġġieldu għad-drittijiet tal-bniedem u nagħmlu sewwa, però mingħajr Ġesu. Il-Ġesu nagħtawh il-barra kompletament. Dak żball li tisir eżistijej. Iċ-ċentru u l-persuna ħajja ta' Kristu li jaħtieġ narfu, inħobbu u nimitaw. U għandna it-tlet tappi fil-mixja tagħna wara l-mulej. Narfuh, inħobbuh u għax inħobbuh nimitawh.
L-arfin ta' Ġesu iwassal għall-imħabba ta' Ġesu. U l-imħabba ta' Ġesu twassal biex aħna nimitaw il-Ġesu. Biex bekk ikonna l-ħajja ta' Trinità. X'inhi l-ħajja ta' Trinità? Il-ħajja tal-imħabba divina. Jiġifieri l-ħajja tal-imħabba li ma tiġix minna, l-imħabba li tiġi minn Alla, li hu l-Ispirtu Santu li jammar fina. Però din mhux biex inkunu biss maqudin ma' Alla, għaliex dan kollu biex inbidlu l-istorja mill-eżistijaj. Irridu maqudin ma' Ġesu bil-imħabba tiegħu nidħlu fl-istorja, mhux noqogħdu barra mill-istorja, mhux knisja gallerija, mhux insara ċiċċipoġġi. Il-problemi soċjali għaddejjin u aħna nħarsu lejhom u nittieħdu minn kulħadd, nitkellmu fuqhom, niddiskutuhom, nikbu fuq il-gazzetti, nisimgħu l-programmi fuq it-television, nippostja fuq Facebook u ma nafxiex u ma nagħmlu xejn. Inħarsu lejn l-istorja, nidħlu fl-istorja rridu aħna eżistijaj. Għax għandna skost insara reqdin u gallerija, basta mmorru l-quddis il-ħadd u ma rridux inbellu subajna fl-ixxi soċjali li jmissu l-bniedem fil-ħajja ta' kuljum, ma rridux immissu subajna, nbillu subajna fil-problemi tal-paroċċi biex inkunu nistgħu nagħmlu paroċċi aħjar, fil-problema tal-familja biex nagħmlu familji oħrajn, fl-issues politiċi ta' pajjiżna biex ninsara jagħtu kontribut politiku msejjes fuq valur insara. Irridu noqogħdu naraw l-istorja u mhux nitlu fl-istorja. Mentri hawnhekk il-Papa Giovanni Paolo tgħidilna l-laqda tagħna ma' Ġesu trid iddaħħalna fl-istorja. Irridu nkunu aħna aġenti tal-istorja, aġenti attivi tal-istorja esistijaj. Jiġifieri aħna nkunu l-protagonisti tal-istorja. L-Nisrani għandu jidħol fil-qalba tas-soċjetà u jmexxi jkun ta' dawl bis-salib kollu li hemm fiha. Dan biex jibdel. Iva aħna nemmnu fil-bidla. Il-bidla mhux il-bidla li rid jagħmel il-bniedem ta' il-bidla li jagħmel Alla, il-bidla li jagħmel Alla tibda mill-qalb. Ħafna drabi aħna rridu nbidlu strutturi, għajla jservu eżistijaj. Il-bidla tal-qalb, l-iktar waħda diffiċli ma dik il-konversjoni. Però iva, meta jitbidlu l-qlub is-soċjetà tibda titbiddel. U dan sakemm isib il-milja tagħha f'Ġerusalemm tas-sema, mela din il-bidla mhux ħasseħ awtomatikament issa fuq din l-art, qed jgħidilna l-Papa, l-erda tal-faqar, l-erda tal-gwerer, daw l-affarijiet li jmorru kontra d-dinjet tal-bniedem, liġijiet li huma kontra żwieġ u mhux favur iż-żwieġ kif jgħidu. Daw mhux se jinqerdu hekk eżistijaj, il-milja tas-salvazzjoni ħasseħ mat-tieni miġġa ta' Ġesu. Ġerusalemm tas-sema meta aħna nkunu maqudin Malla fil-ġenna, ħaġa li aħna nsejna, li forsi laqas biss għadna nemmnu fiha. Aħna l-insara tal immorru qudis il-ħadd. Kemm minna nemmnu fil-ġenna fil-verità? X'inhu dan id-diskors? Għaliex ħafna qassisin sikta milli jfakruna fil-ġenna, donna qegħdin nippritkaw biss il-ġenna fl-art. Ija aħna rridu l-ġenna fl-art u għandna naħdmu biex ikollna ġenna fl-art. Però ma nildux ruħna, l-ġenna qatt ma tkun fuq l-art eżistijaj. Hawnhekk għandna biż-żerrija, żerrija tas-saltna. Is-saltna fil-milja tagħha ta' Ġesu hija fl-eternità mat-tieni miġi ta' Kristu. Saċerdoti, jew niftħu għajnejn il-poplu tagħna fil-verità, ma nkunux aħna nies omja li mmexxu l-omja għax il-kol fil-ħofra naqgħu. Ejjew il-predikazzjoni tagħna tiftaħ għajnejn in-nies fil-verità. Li ma nwedux kollox fuq din l-art, imma niftħu l-qalb u ma nessux aħna n-nies dwar l-eternità, għax jista' jkun li n-nies nesew l-eternità tortana, assisin, għax m'għandniex nipritkawa. Ma dis suġġett ħsibniet qabel konċilju tal-antik ta' San Ġorġ Preka, imma mhix ta' żminijietna. Kemm inkunu knisja li titħaq bin-nies, li ningannaw in-nies meta n-nies innessublhom l-eternità li l-ħajja tagħna hi il-ġenna. U sfortunatament jekk niġħdu l-Kristu, jekk niġħdu l-Kristu b'mod konxju u inkonxu, allura aħna nistgħu nirriskjaw li nitilfu ħajjitna fl-infern. Meta nisktu, meta nidimbu billi nisktu bħala knisja, id-dnub ta' skiet, meta ma nfakrux in-nies fil-veritajiet anka tal-ħajja ta' dejjem, nkunu din nitqu bihom. Nitqu bihom eżistijaj.
donnu għax in-nies ma rridux jisimgħu dwar il-ħajja ta' wara l-mewt, allura aħna qas biss irridu nippritkaw. Dan minn mindu aħna nippritkaw biss dak li n-nies irridu jisimgħu u mhux il-verità sħiħa ta' Ġesu Kristu. Minn mindu nażlu aħna x'nippritkaw ma nkunux fidili lejn il-kelma t'Alla. Minn mindu eżistijej. Meta nagħmlu hekk impoġġu lilna fiċ-ċentru u mhux il-Ġesu Kristu fiċ-ċentru. U nkunu qegħdin mmorru bil-maqlub aħna stess. Ma nibqgħux nevanġelizzaw. Imma aħna stess nkunu ningannaw in-nies fil-Knisja meta ma nfakruhomx fil-verità sħiħa. Eżistijej irridu nqumu qawma fuq tagħna. Dan hu l-programm li ma jitbiddil skont il-bidliet ta' żmien u tal-kulturi qed jgħidilna l-Papa Ġwanni Pawlu T-tieni. Mela eżistijej fi żminijietna l-programm għadu l-istess ta' Ġesu, tal-Vanġelu, tal-Knisja. Għalkemm irid jagħti każ iż-żmien u l-kultura biex ikun dejjem dialogu veru u komunikazzjoni effettiva. Mela aħna ma nistgħu nibdlu xejn minn dak li tagħna Ġesu, xejn minn dak li tagħna Ġesu kif tallimna l-Knisja. Però irridu dak li tagħna Ġesu nagħmluh b'mod li jinftiehem illum. Irdu nfittxu lingwaġġ li n-nies illum jifhmu. U l-isfida mhijiex fuq in-nies, l-isfida hija fuqna, però maħniex waħedna għandna l-Ispirtu Santu li jagħti d-don tal-ilsna. Mhux biss id-don tal-ilsna kif kien esperjenzat fil-komunità ta' Korintu, kliem li ma jinftehimx, imma ġifri l-Ispiritu jagħtina il-qawwa, jagħtina l-mod kif aħna nitkellmu li n-nies ta' żmienna jafu, jifhmu. Għaliex? Għaliex Alla jaf il-lingwaġġ tal-bniedem tal-lum hemm x'għalfejn nagħmlu aħna li għandna bżonn aħna illi niftħu qalbna għall-bniedem tal-lum u għal Alla l-imbierek u jallimna dan il-lingwaġġ eżistijej. Lingwa titallimha meta tisma' l ħadd ieħor jitkellem. Ifisser li bħala Knisja rridu nisimgħu id-dinja kif titkellem. Irridu noħorġu mill-eluq tagħna, milli nibqgħu nużaw kliem, attitudnijiet, strutturi, affarijiet, metodi illi jirriflettu biss lilna kif nafu aħna. Irridu biex nitkellmu l-lingwa tan-nies tal-lum, irridu nisimgħu n-nies tal-lum jitkellmu, kif in-nies tal-lum jifhmu, kif in-nies tal-lum jagħmlu l-affarijiet, kif in-nies tal-lum jesperjenzaw il-ħajja. Irridu nisimgħu biex imbagħad nistgħu nkellmu bil-lingwaġġ tagħhom il-persuna ta' Ġesu. Nistgħu nitkellmu Kristu fil-lingwaġġ li jifhmu. Ma jfisser li nkunu bżonn anke ftit Knisja li tiskot mhux għax tibża titkellem, imma biex tisma'. Tisma' fil-verità. Dan kien proċess eżistej tant sabiħ il-Knisja f'Malta pruvat tagħmlu u għamlitu b'tant ħeġġa u entużjażmu b'sagrifiċċju, preparazzjoni, b'nies esperti, meta minna l-mixja tas-sinodu. Imma din il-mixja tas-sinodu x'ħallit fik? Issa toqgħodux tgħiduli f'daw il-kummissjonijiet li għamlet il-Knisja, l-Kummissjoni Implementazzjoni Sinodu, dawk jafu x'għandhom jagħmlu, il-maġġoranza tal-poplu tagħna dan x'ħalla fina. X'ħalla fina. U mhux qed nagħti xi ħtija l-istituzzjoni ta' Knisja, qed ngħid fejn hu l-interess tagħna, fejn aħna qegħdin qalbna tħabbat mal-pols tal-Knisja f'Malta. Aħna l-insara kollha eżistijej. X'ġara minn daw id-dokumenti? Ħlejna s-siġar għamilnihom fuq karti u qegħdin fuq l-internet biex laqas biss narawhom. X'sar minnhom? L-ispirtu li tkellem f'dan is-sinodu li kellha l-Knisja, fejn il-Knisja semmet is-soċjetà kienna tant laqat, sar minn dan l-ispirtu, sar minn dawn ir-realtajiet eżistijej. Nerġa' ngħid fil-qalb tal-poplu. U hemm bżonn ninfakru minn żmien għal ieħor, ma nnessux il-mixja li qegħdin nagħmlu, xi kuntant nagħmlu mixja u nkunu aħna stess li nitfnuha fil-Knisja. Aħna stess laqas il-kedet li nagħmlu. Aħna stess nitfnuhom l-affarijiet. Għandna bżonn eżistijej. Nqumu qawma mir-raqda mill-apatija sfrenata illi qed taħkimna. Hawn mewġa ta' bruda tremenda eżistijej fih dan il-komunitajiet tagħna ninsara. Waqajna fir-repetizzjoni, waqajna fin-nawżja, waqajna fid-dwejja, waqajna f'affarijiet li xebbawna. Meta stess il-Knisja għamlet dan l-isforzi kollha u rridu nisimgħu. Mhumiex il-bot minna l-affarijiet eżistijej. Dan il-lingwaġġ tal-bniedem tal-lum il-Knisja f'Malta privat tisimgħu. Jekk hemm bżonn immorru daqsxejn il-privat ħa nitalmu dan il-lingwaġġ. Immorru nitalmu mill-ġdid, niftakru dak l-ispirtu ġatana f'din il-mixja. Naqfa hawnhekk inkomplu nitkellmu fuq il-litra li Ġwanni Pawlu T-tieni tagħna fil-btan mill-ġdid ħalli tkompli tħeġġiġna eżistijej biex il-Knisja fi żminijietna tiġġedded. Anke xi kuntant issibuni min jgħidli nkun ftit ibes jew goff fi kliemi,
M'għandi l-ebda intenzjoni li nweġġa l-ħadd, imma l-verità kif nara li tnejda żistijaj. U jekk din tweġġek ma jimpurtax, nittama li tfejqek però, għax il-verità tfejjaqna u l-verità teħlisna u forsi tqajjimna mir-raqda li qegħdin neħtlu fiha. Għaliex hemm bżonn nisimgħu il-kelma li għandna fit-Testament il-ġdid, stembaħ int li rieqed, ħajjiddi fuqek id-dawl ta' Kristu u l-mulej jagħtikom islim.